Fuq l-aġenda tal-laqgħa annwali tal-ambaxxaturi li se tkun mifruxa fuq jumejn hemm il-Presidenza ta' Malta fl-Unjoni Ewropea s-sena d-dieħla. Presidenza li fi kliem il-Ministru George Vella għandha qudiema għadd ta' sfidi li qudiemhom l-ambaxxaturi għandhom ir-rwol importanti. Għaliex ovvjament irdu nitkellmu magħhom u ngħidulhom rigward il-loġistika, rigward l-issues li ħajkun hemm, rigward il-programm kulturali li ħajkun hemm fl-ambaxxati kollha madwar id-dinja u anke fl-istess ħin ir-rwol tagħhom x'istennew minnhom li jagħmlu għaliex kull wieħed minnhom irid matul is-sitt xhur ikollu dak li għandhom heads of missions meetings fil-pajjiżi differenti u anki irdu jwasslu l-messaġġ tal-Gvern Malti u anke ta' xikun għadej fil-Presidenza lil membri tal-korp diplomatiku li hemm f'kull pajjiż minnhom, jiġifieri dik hija importanti ħafna. Il-Ministru Vella tkellem dwar il-viżjoni tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin fix-xhur li ġejjin, qal li l-aġenda ta' politika barranija ta' pajjiżna se tibqa' dik li tgħin sabiex issaħħaħ l-Unjoni Ewropea fl-istabilità tagħha u biex tassigura li jingħelbu l-problemi umanitarji mhux mistennija li ħakmu lill-Unjoni Ewropea fl-aħħar snin. Tkellem ukoll dwar kif il-Gvern Malti se jibqa' jkun attiv biex jgħin fil-kriżi umanitarja fil-Libja, dik fis-Sirja, l-immigrazzjoni u anke fit-tibdil fil-klima. Dwar is-sitwazzjoni fil-Libja saħaq li hemm tama ta' stabbilità hekk kif jidher li hemm determinazzjoni qawwija mit-tmexxija preżenti fil-Libja biex terġa' tirrenja l-kalma u l-istabbilità. Semma wkoll l-importanza li tingħata attenzjoni lil pajjiżi bħal Libanu, il-Ġordan, it-Tunezija u l-Alġerija li l-koll jaffettwaw lill-Ewropa. Qal ukoll li fil-Presidenza ta' Malta tal-Unjoni Ewropea pajjiżna se jiffoka wkoll fuq is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani u fit-titjib fir-relazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-Iran. Fuq kollox sostna li quddiem sfidi bħal dawn, l-avvanzi fil-mezzi teknoloġiċi ma jistgħux jieħdu post li rwol tal-ambaxxatur u l-kuntatti personali tiegħu. Il-preżenza tal-ambaxxatur hija xi ħaġa li għall-inqas fil-futur previst ma tantx hija prevista li tonqos għaliex tiddependi ħafna fuq il-personalità tal-individu. U l-individu, apparti il-personalità li tjara mbagħad il-kuntatti li jagħmlu. U tasal ħafna drabi mhux permezz tal-komunikazzjoni elettronika, ma tasal bil-kuntatti u bil-diskussjonijiet li kull individu jagħmel, speċjalment meta jkun wara ċertu żmien rabba kuntatti importanti fil-pajjiżi fejn ikun qiegħed.